Jien ġej minn pajjiż li esperjenza tkabbir ekonomiku ta' 6.3%. L-inqas rata ta' qatt tul is-snin żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fil-post tax-xogħol u l-uniku pajjiż li daħħal iċ-child care b'xejn filwaqt li ssaħħu il-pensjonijiet. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat beda d-diskors tiegħu quddiem diversi politiċi, rappreżentanti ta' pajjiżi membri tal-Commonwealth u ġurnalisti. Dan waqt taħdita f'Chatham House f'Londra. Il-Prim Ministru żied li d-deficit kompla jonqos u refera wkoll dwar kif Malta kienet minn ta' quddiem biex tintroduċi l-liġi tal-Unjoni Ċivili għal koppji tal-istess sess. Waqt din is-sessjoni dawk preżenti kellhom ċans jistaqsu mistoqsijiet lill-Prim Ministru. Fosthom kif pajjiżna rnexxielu jikseb dawn il-kisbiet fi żmien relattivament qasir. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għar-referendum fir-Renju Unit. Ħarista ġejt mitlub lejn il-kwistjoni bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. L-argument tiegħi kien li hija deċiżjoni tal-poplu Ingliż, imma nemmen li l-poplu Ingliż għandu jħares li jibqa' fl-Unjoni Ewropea għax naħseb li jkun żball li wieħed jaħseb li jekk ir-Renju Unit joħroġ u mbagħad ikun hemm xi aptit min-naħa tal-Unjoni Ewropea biex tkun ġeneruża mal-Ingilterra u l-Ingilterra tista' tispiċċa titlef aktar milli tiggwadanja billi tagħmel dan. Qal li r-Renju Unit hija parti essenzjali minn bilanċ li jeżisti fl-Unjoni Ewropea u issa li l-ħruġ mill-Unjoni Ewropea tista' twassal għal konsegwenzi negattivi. Għaldastant il-Prim Ministru Joseph Muscat ħeġġeġ biex jintlaħaq qbil biex ir-Renju Unit tibqa' parti importanti mill-Unjoni Ewropea biex b'hekk tibqa' tieħu d-deċiżjonijiet bl-istess mod influenti li qed tieħu bħalissa filwaqt l-Ewropa iżżomm l-istruttura soda tagħha.